77,000 euro. Ta' ġiet tiswa l-konferenza organizzata fit-2 ta' Ottubru biex ġimni l-istudju ta' Metro Malta. Studju illi fl-aħħar ġimgħat il-Ministri tal-Labor qed jgħidu li mhux se jqogħdu fuqu, speċjalment fejn tidħol id-depot tal-metro illi ser tinbena fil-post fejn kellha tiġi trakka f'Ħalfar. Din l-ispiża ġiet ippreżentata fil-Parlament mill-Ministru Jiem Borġ fejn spjega illi b'kollox in-nefqa laħqet is-76,181 euro u 76 ċenteżmu. Id-detalji ħarġu wara li d-Deputat Nazzjonalista Tony Bezzina għamel mistoqsija parlamentari. Skont l-istudju din il-proposta tinkludi 3 linji tal-metro f'total ta' 35 km b'25 stazzjoni. Iżda tinsa kompletament il-Gżira Awċija bil-Partit Nazzjonalista jisħaq illi fi proġett kapitali bħal dan l-Awċin ma jistgħux jintesew mill-Gvern. Għal-stant b'reazzjoni għal dan kollu l-Ministru għal-Għawdex Clint Camilleri wasal biex qabel mal-Partit Nazzjonalista u stqar li jaf ikun hemm possibilità li jsiru aktar studji rigward dan il-każ. Ta' min wieħed jinnota li mhux l-ewwel darba li l-Gvern ta' Robert Abela nefaq eluf tal-euro biex organizza konferenza mimlija pompi medjatiċi. Fosthom iż-żewġ konferenzi mtella biex jiftħu l-partijiet tal-Marsa Junction. Konferenzi li swow is-somma komplessiva ta' 85,000 euro. Dan ifisser il-Gvern tal-Labor għal 3 konferenzi biss kellu 162,000 euro. Iżda għall-għoli tal-ħajja li ċittadin taħbis euro 75 ċentesmu fil-ġimgħa. Dan apparti 900,000 euro li l-Gvern tajjar fi propaganda għal budget tas-sena d-dieħla.